Ninsabu f'Slima Road Gżira, fl-aħħar ftit ġimgħat Infrastructure Malta daħlet għal proġett ta' rikostruzzjoni mill-ġdid ta' din it-triq fejn kienet mitluba mill-Kunsill biex issir u l-Kunsill ukoll talab illi il-diżinn oriġinali tat-triq jinbidel. Qabel ma bdejna r-rikostruzzjoni tat-triq għamilna proċess sħiħ ta' konsultazzjoni bid-diżinn maqbul mal-Kunsill Lokali, ovvjament once li bilna da ġie implementat fit-triq. Bħala jiġri f'kull proġett Infrastructure Malta qabel li jibdew ix-xogħlijiet tiskatta proċess ta' koordinazzjoni bejn l-entitajiet bħalma ġara f'din it-triq fejn dawn jiġu mistiedna jiġu l-qudiem bil-proposti li huma għandhom fil-pipelines f'daw il-proġetti. Dal-proċess ta' koordinament huwa importanti biex Infrastructure Malta jkollha viżibilità tax-xogħlijiet fit-total tagħhom li kwalinkwa triq fosthom di triq li ninsabu fiha tirrikjedi bħala servizzi, mhux biss bħala resurfacing. Vantaġġ ieħor li huwa jkun inkonvenjent ta' darba u wieħed ukoll jevita l qudiem jerġgħu jinqalgħu toroq ġodda li jkun għadhom kif saru. L-isfida primarja ta' din it-triq kienet barra li nimplementaw ix-xogħlijiet mingħajr ma ntelfu jew nagħlqu triq kompletament illi nlaħqu l-rikostruzzjoni kollha tat-triq qabel ma tibda s-sena skolastika l-ġdida. Flimkien ma' konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali kif ukoll mal-stakeholders li jirrappreżentaw il-ħwienet, aħna sibna bilanċ kif ħanalqu it-toroq waqt ix-xogħlijiet dan intlaħaq u seħħ u b'sodisfazzjon għandi ngħid illi waqt ir-rikostruzzjoni tat-triq ftit li xejn kien hawn għeluq ħlief għall-aħħar fażi li kienet tirrikjedi x-xogħol tal-asfalt. Tix-xogħlijiet li fadal huma ftit illi mhux ħajrrikjedu għeluq tat-triq fost il-ġurnata. Ix-xogħol li fadal huwa l-aħħar saf ta' asfalt, il-livellar ta' tappieri kollha li hemm fit-triq ta' servizzi li hemm ovvjament taħt it-triq u ovvjament imbagħad nagħmlu ż-żeba l-ġdida.